Dokumenti marittimi antiki bl-isem tal-Konsolato di Mare di Malta qed jiġu konservati bl-akbar reqqa mill-Arkivi Nazzjonali tal-Imdina, dokumenti li jiġdu l-istorja marittima ta' pajjiżna. S'issa ntemmet l-ewwel fażi ta' konservazzjoni fuq dawn id-dokumenti, fażi li ġiet tiswa madwar 25,000 euro. L-Arkivista Nazzjonali Charles Farrugia spjega x-xogħol li sar fuq l-ewwel volum. Proġett jirrigwardja t-tindif ta' daw il-volumi, reboxing tagħhom u x-xogħol kollu mbagħad ta' konservazzjoni fuq il-karta ta' dawn il-volumi. L-industrija marittima minn dejjem kienet fil-qalba tal-iżvilupp ekonomiku u kulturali ta' Malta. Il-Konsolato di Mare di Malta kien istituzzjoni ewlenija fl-iżvilupp ta' Malta bħala ċentru marittimu ta' eċċellenza. Il-Konsolato kien qorti kummerċjali imwaqqaf fl-1697 mill-Grammastru Perellos biex indirizza l-bżonn ta' negozjanti u l-baħara li jirregolaw aħjar in-negozju tagħhom. Dan huwa il-Tribunal Marittimu, ġifier dan huwa Tribunal tal-Qorti bl-iskop illi jaqta' il-kawżi li għandhom x'jaqsmu mal-baħar. Issa kif nafu aħna gżira, il-baħar dejjem lab rwol importanti fil-ħajja soċjali ta' pajjiżna u mill-istudju ta' dokumentazzjoni wieħed jista' joħroġ insights enormi fuq il-ħajja Maltija, fuq il-ħajja marittima u fuq l-aspetti kollha tal-ħajja soċjali Maltija. Il-proġett ta' konservazzjoni seta' kien possibbli grazzi l-imprenditori fl-industrija Maltija b'kollaborazzjoni mal-Kamra tal-Kummerċ li sieħbu f'daqqa billi jiġbru il-fondi meħtieġa. Il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Evaris Bartolo faħħar l-ispirtu ċiviku tal-imprenditori li qed jappoġġjaw dan ir-restawr u saħaq fuq l-irwol tal-Arkivi Nazzjonali fil-ħarsin tal-Memorja Nazzjonali.